30 sena minn meta il-Papa Giovanni Pawlu għamel viżita f'Malta. Dak iż-żmien kienet xi ħaġa kbira ħafna illi l-Papa jasal ukoll sa pajjiżna u allura kulħadd kien verament qiegħed jistenna dan il-Papa jasal f'pajjiżna. Imma kemm jikbar għalina aħna Għawdex li mhux biss wasal Malta, imma wkoll qasam u ġie għamel viżita f'Għawdex bħala dioċesi illi għandu l-isqof tiegħu u allura ġie hawnhekk fostna u wkoll biex jara bajnejh din id-dioċesi żgħira tagħna. Jiena niftakar meta kont Ministru għal Għawdex dak iż-żmien, meta mort l-imġar biex nilqgħu flimkien mal-isqof Nikol Kawki, intoħ merħba f'Għawdex tagħna, u wara morna Tapinu li hija l-Santwarju Nazzjonali tal-pajjiż biex hemmhekk saret il-quddiesa u xi manifestazzjoni oħra fil-post b'ħafna nies miġburin hemmhekk. Wara dana kien filgħodu li ġie Għawdex wara mar jagħmel viżita il-seminarju ta' Għawdex u rajt fi ktieb li ħareġ ftit ilu fuq is-seminarju ta' Għawdex tal-Monsinjur Bezzina fejn għamel diskors bit-Taljan. U id-diskors li għamel kien illi pjaċir ħafna jiġi Malta, pjaċir ħafna jiġi Għawdex fejn seta' jara li waħda mill-iktar dioċesijiet żgħar madankollu għaw vokazzjonijiet saċerdotali matul is-snin li ilu imwaqqaf is-seminarju illi żamm lill-Knisja ta' Għawdex attiva f'Għawdex stess u anke barra minn Malta. U hemmhekk allura stajt nifhem aħjar ukoll l-importanza ta' dioċesi tagħna, l-fatt li Għawdex għandu dioċesi tiegħu dik xi ħaġa li timmarkah ukoll f'dak il-kuntest. U minn hemmhekk allura stajt ukoll jiena bħala Malti, bħala Għawċi nagħmel dan l-apprezzament tiegħi wkoll għal fatt li kellna Papa fostna li qegħdin nieħdu pjaċir bih li verament aħna konna sansegwuh ukoll il għaliex qal illi kull fejn imur u fejn jara fejn imur li hemm nuqqas kbir ta' saċerdoti jiftakar fil-Gżira ta' Għawdex u jara kif jista' jagħti wkoll l-aptit lil dawn il-pajjiżi li għandhom nuqqas ta' saċerdoti fiħdanhom biex irabbu l-aptit għal vokazzjonijiet saċerdotali kif il-Gżira ta' Għawdex għandha. U jattribwixxi dana kollu għal fatt illi dan l-aptit ġej minn fatt li l-familji tal-post ikunu preparaw lin-nies it-tfal tagħhom lil uliedhom li jkunu jistgħu verament ikollhom l-aptit tal-vokazzjonijiet saċerdotali. Il-Gżira tagħna nistgħu ngħidu li għexet waħda mill-isbaħ memorji illi qatt seta' tgħexet. Jiġifieri meta kellna fostna lil Papa Ġwanni Pawlu II ġewwa l-Gżira ta' Għawdex ukoll peress li kien Malta. Kienet okkażjoni sabiħa li wkoll il-Papa Ġwanni Pawlu II illum qaddis ġie jżurna wkoll hawnhekk ġewwa Għawdex. Jiena dakinhar naħseb kelli xi 17-il sena. Kienet esperjenza sabiħa ħafna, esperjenza li flimkien mal-komunità ta' San Lawrenz li jiena ġej minnha għexnija b'mod li niftakar li konna ppreparajna, konna nitalmu l-innu sabiex nagħtu merħba lill-Papa. Imbagħad niftakar kienu wkoll stidnuna sabiex il-membri tal-kor parrokkjali wkoll jissieħbu f'kor reġjonali li kien ingħaqad proprju apposta sabiex janima l-qudiesa tal-Papa ġewwa Tapinu. Niftakar li aħna konna entużjasti għaliex għadna permezz tal-kor nistgħu nkunu ftit qrib tal-Papa. U naħseb li verament kienet okkażjoni sabiħa. Għadni niftakar meta l-qudisija tiegħu il-Papa llum qaddis Ġwanni Pawlu II kien dieħel Tapinu, kienet esperjenza sabiħa. Niftakar l-isqof Kawki Alla jaħfirlu wkoll fejnu hemmhekk u kienet esperjenza sabiħa. Hekk imbagħad
konna rajnieh ukoll iwaħħal stellarju ma' ras il-Madonna ta' Pinu. U wkoll kellna waħda minn San Lawrenz, Carmena Formosa flimkien ma' raġel tagħha, Carmena għadha mimlija bl-omor, kienet ukoll tqarbnet minn idejn il-Papa Ġwanni Pawlu II. Kienet esperjenza sabiħa anke bħala komunità kif għexnija wkoll Għawdex kien maqut dakinhar, kien maqut sabiex jagħti merħba lil dan il-Papa, Papa li bla dubju ta' xejn ħalla impatt pożittiv ħafna fuq ħafna mill-ħajjiet. Jiena kelli ċans niltaqa' miegħu darbtejn wara personalment, imma naħseb illi l-żjara tiegħu fostna bħala gżira hawnhekk Għawdex kienet esperjenza sabiħa. Mela din l-avventura li bdiet 30 sena ilu bil-konnessjoni ma' Papa Ġwanni Pawlu II. Jiena kont każit biex nagħmel logo uffiċjali ta' żjara tiegħu pastorali li saret ġo Malta u anke ġo Għawdex. U dik kienet opportunità li tatni biex nkun nista' niltaqa' miegħu personali. Apparti li hawnhekk kien hawn ħajper kbira dakinhar għal dawn it-tliet ijiem li il-Papa kien ħajżur Gżejjer Maltin, partikolarment anke ġewwa Għawdex, u dan kien ir-riżultat ta' kwantità kbira ta' nies li ħarġu fit-toroq, partikolarment fit-triq it-Tiġrija u anke fit-triq li tagħti għal vapur bil-panet idoqqu u kienet festa sabiħa ħafna. Ovvjament laqas ma nistgħu ninsew il-quddiesa li għamel ta' Pinu li kienet l-ewwel quddiesa minn Papa ġewwa Gżejjer Maltin, kien importanti ħafna u jinnota, u wkoll iż-żjara tiegħu ġewwa l-Katedral ta' Għawdex illi kienet xi ħaġa emozjonanti ħafna, partikolarment u nieżel it-taraġġ tal-Katedral fejn hemmhekk ukoll maffkar illi ifakkar dan il-ġest li kien għamel dan il-Papa. Jiena kont niltqajt miegħu ta' għali l-attività taż-żgħażagħ fejn kien hemm il-one-to-one contact użat il-kelma fejn kelli ċans nkellmu għal ftit minuti u minn hemmhekk mbagħad jiena personali kelli jagħmel opportunità li matul il-ħajja tiegħu iltqajt drabi oħra miegħu biex fil-preżenza tiegħu u anke tkellemna fuq affarijiet interessanti, partikolarment iż-żgħażagħ u kien jispesifika u fil-fatti anke għali kien jidher għax kienet l-attività taż-żgħażagħ illi ż-żgħażagħ kienet xi ħaġa importanti għalih. Il-jum tas-sibt 26 ta' Mejju tas-sena 1990 propju 30 sena ilu, ċertament li huwa wieħed mill-isbaħ jien illi għex Għawdex tagħna fil-kors tal-istorja tiegħu. Jiena dakinhar kelli 18 sena eżatt għaliex kien propju dakinhar li għalaq 18 sena. Kont qiegħed l-ewwel sena fil-seminarju Maġġuri fil-kors ta' tħejjija s-saċerdozju. U niftakar meta s-superjuri tagħna ħabbrulna li l-Papa ġej Għawdex u iktar minn hekk konna ħankunu aħna li ngħinu fil-liturġija tal-Quddiesa u l-Papa kien ser jiġi s-seminarju u niklu miegħu, għalina kienet aħbar li jimtlietna b'entużjażmu kbir, tant li minn xhur qabel bdejna nħejju kemm spiritwalment il-laqgħat ta' formazzjoni li kien ikollna b'mod partikolari minn Dum Mikiel Attard li kien jagħmilna ħafna riflessjonijiet dwar min hu il-Papa, xi jfisser il-Papa lina u x'għandha tkun għalina l-żjara tal-Papa. Kif ukoll materjalment bdejna nagħmlu ħafna tħejjiet fis-seminarju, dik li hija żeba, dak li huwa induratura, dak li huwa tindif, manutenzjoni. Kienu momenti ta' tħija wkoll għal
liturġija li konna sernejnu ġewwa s-santwarju hawnhekk ta' Pinu, propju f'din il-pjazza. Minn ġimgħat qabel bdejna nagħmlu l-provi, kien tqassam is-servizz, ittellajna bix-xorti min ser jagħmel is-servizz li kien messni li nejn lill-Papa fis-sagristija waqt it-tħija l-qudiesa u wkoll li naħsillu jdejh fil-mument tal-offertorju. Sebaħ il-jum tas-sibt u hekk ġejna hawnhekk bil-minibus is-seminaristi, sibna pjazza diġà mimlija nies minn kmieni filgħodu, kienu kważi s-sitta x'intlaqna mis-seminarju u kienet mument li fih hekk tara li l-Papa ġej jitfaċċa mit-triq ta' Pinu, ġa l-poplu mobilli, l-poplu kollu xejjer jifraħ, il-kor kien hawnhekk fil-qiegħed kien propju. Imbagħad il-Papa daħal jinvista lill-Madonna u aħna dħalna fis-sagristija biex naħslu jdej, jaħsel idej qabel jibda jilbes għall-qudiesa. Dak il-mument ngħid il-verità milta naqra ta' wiċċi tost lill-Papa x'inġi għaddejna nsellmulu għetlu Santi ta' oggi è il mio compleanno, kien kelli l-birthday. U il-Papa għannaqni u ħriġ ktieb li kien miktub minnu u tlabtu jiffirmawli. U il-Papa firmali l-autografu tiegħu bismu u id-data ta' 26 ta' Mejju tas-sena 1990. Imbagħad wara l-qudiesa tlaqna lejn is-seminarju fejn stennejn fil-bitħa. Kien mument sabiħ fejn il-qajnieh aħna ġejna ppreżentati lilu wieħed flimkien mas-superjuri u l-għadima tas-seminarju. Ħdejja kien hemm Dum Mikiel Attard u għandi ritratt sabiħ ħafna illi jnozza l-ħajti kollha nista' ngħid ma' qaddis u ma' bniedem illi qed fil-mixxerien dusija li xider il-Papa jkellem il-Dum Mikiel Attard u jdejja qegħdin f'idejn il-Papa. Imbagħad daħal fil-kappella għal mument ta' talb flimkien miegħu u daħal fil-refettorju tas-seminarju. Kien mument ħanejtek li kellu jkun formali imma mument li jinbidel informali għaliex ħassejnejna hekk isna ta' ġewwa mal-Papa kif il-qajnieh kif kompla magħna. Niftakar il-kelma sabiħa li qal il-buon appetito è un segno di una buona vocazione. Jiġifieri li wieħed ikellu aptit tajjeb intom żgħażagħ f'aptitkom ifisser li għandkom vokazzjoni tajba. U waqt l-ikla jibqa' aneddotu li fost il-preparazzjonijiet li kellna għall-miġġa tal-Papa fis-seminarju, ir-rettur il-Ġiżwita Father Charles Caruana l-Bambinja Teħm il-Ġenna kien għamlilna laqgħa dwar l-etikett ta' kif għandna niklu bil-furketta u bis-sikkina waqt il-pranzu mal-Papa. U f'mument minnhom il-Papa ippreżentawlu l-ġbejniet friski ta' għawdex, kienu ġejjin bix-xara, u il-Papa qabad is-sikkina, għata l-ġobon frisk bis-sikkina u kien il-ġobon ressaq il-ġobon frisk maħalqu bis-sikkina. Jiġifieri il-Papa dak li kien kiser kull regola tal-etikett. Kien mument sabiħ li tant kien konna nistennewh, daqshekk ieħor għadda malajr, kienet ħolma, imma l-ħolma ma ntemmitx hemm għaliex għal kull wieħed waħda minnha li għexna dawn il-mumenti baqgħet immarkata fil-ħajja tagħna u l-preżenza ta' Ġwanni Pawlu it-tieni lili u l-isħabi li konna s-seminarju ċertament li għenitna ħafna fil-vokazzjoni tagħna meta tara bniedem illi d-dinja kollha mxiet warajh, bniedem li verament tara li Kristu fih hekk qed ikellmek, jitkellem miegħek fostna umana huma mumenti li ċertament għaddew imma mhux se jintesew. Nixtieq ngħid li din ma kienx l-ewwel laqgħa tiegħi mal-Papa għaliex sentejn qabel fil-1988 kelli okkażjoni li nqaddes miegħu f'Kastel Gandolfo
u kellimnieh u għandi ritratti li nozzu ħafna. Imma il-laqa tiegħu magħna u bis-seminarju kienet xi ħaġa speċjali għalina. Niftakar meta Monsignor Kawki tarfilna l-għandu jiġi l-Papa, bdejna nippreparaw, bdejna nintlew entużjażmu illi ser ikollna l-okkażjoni illi nerġgħu niltaqgħu mal-Papa. Kienet okkażjoni illi mhux biss ferħitna, ta' fint ġej il-Papa fid-dar tiegħek trid tipprepara u impenjatna ħafna. Konna niltaqgħu spiss biex niddeċidu s'ser nagħmlu, ġew anke rappreżentanti tal-Vatikan għal darba darbtejn biex jaraw il-lokal u jagħtuna istruzzjonijiet dwar il-laqgħa tagħna miegħu. Imbagħad meta wasal il-jum tant mistenni minn għalija kien is-26 ta' Mejju 1990, aħna filgħodu omna kmieni apposta ippreparati minn mar l-imġar jilqa' l-Papa. Jiena kont wieħed minn dawk li bqajna hawn għax ridna nippreparaw l-ikel dakinhar, l-ikel kemm fidejn il-Calypso Hotel, anki l-mejda ippreparawha huma, imma bqajna hawn. U anke fil-kċina stallajna wkoll daqsxejn ta' television żgħir ħalli kemm aħna u kemm il-sorijiet u dawk li kienu jippreparaw sajna niffollowjaw dak kollu li kien qiegħed isir ta' Pinu. Imbagħad il-Papa telaq minn ta' Pinu u tista' taħseb u min jistenna min ġej jalla kollox imur sew, hawnhekk kien hawn folla kbira ta' nies kienu għadu qegħdin jibnu dawn il-garaġġi hawnhekk telgħu anke fuq il-bjut ta' merħba kbira. Imbagħad il-Papa daħal is-seminarju. Il-Monsignor Kawki laqa lill-Papa, introduċih lir-rettur, illum mejjed ukoll ir-rettur kien Father Charles Caruana, u r-rettur beda jintroduċina wieħed wara l-ieħor. U l-Papa interessa ruħu u beda issaqsina x'tagħmel kemm ilek hawn u affarijiet oħra bħal dawn. Imbagħad is-seminaristi, tista' taħseb is-seminaristi kienu jippreparaw ruħhom, jippreparaw ħafna affarijiet sbieħa u fil-bit ħamlu anke benvenuto kbira, niftakar, u l-istaff tas-seminarju maġġuri għax konna wkoll issekkati ħafna biex ma jiġux ħafna u ġew. L-enturaġġ tiegħu kien tliet irroq ġew kollha. Kellna kardinali, isfijiet u anke l-istaff tas-seminarju maġġuri. Tela fil-kamra tiegħu, illunija l-kamra tal-rettur, mhux kamra waħda kellu seftit mamar, ħadaq xi mistrieħ, imbagħad niżel għall-pranzu. Kellna bejn wieħed ieħor rib mitru għall-pranzu. In ġenerali hekk konna bħalissa nsejta għax issadda żmien hawnhekk hawn niżel kemm konna. U il-pranzu sar normali insomma ma ġenbu għadu żewġ seminaristi li wieħed minnhom mejjed ukoll, Monsignor George Bezzina, ir-rettur u l-isqof. U kulħadd qad fuq il-mejda, kilna il-Papa, ir-rettur għamel diskors ta' merħba u l-Papa rrispondih. Imbagħad ġew mogħtija jew mibdula ir-rigali, is-seminarju ta' qalba sabiħa, qablita ukoll Alla jaħfrilha Madre Ġulitta li kienet is-superjura tal-sorijiet tas-seminarju u l-Papa tagħna kien xi sabiħ qiegħed dawn ukoll. Interessa ħafna ruħu fuq is-seminaristi beda jistaqsina affarijiet hekk, imbagħad tela jistieħ ftit u wasal il-ħin illi ma xtaqniex jasal illi l-Papa jitlaq bis-seminarju. Niftakar mort jien fuq Padre Tucci, illum mejjed kien sar kardinal ukoll, kien responsabbli tal-żjara tal-Papa hawnhekk u tlabtu jagħtina ċans li nieħdu ritratt mal-Papa. U niftakar niżilna dan is-siġġu li għamilni apposta wkoll għall-Papa fil-bitħa tas-seminarju u l-Papa ħa ritratt mas-seminaristi, għandna r-ritratti qegħdin hawn ukoll miġburin u mal-iskap tas-seminarju. Papa telaq minn hawn, però it-tifkira tiegħu ma ninsewha qatt. Jiena bħala prokuratur dakinhar ippruvajt nagħmel xi ħaġa li tibqa' tifkira tiegħu. Għamilna din il-vetrina
apposta fejn għandna l-affarijiet kollha illi l-Papa usa u ġew kemm damaw ġew u anke l-abida fil-bidu ta' dan it-taraġ tas-seminarju intu dieħel is-seminarju. Jalla dik il-żjara tal-Papa hawnhekk mhux biss għajmet ħafna ferħu Għawdex u fis-seminaristi tagħna imma wkoll tibqa' għajjimna speċjalment issa illi dan il-Papa huwa qaddis. Il-ħajja ta' Ġwanni Pawlu tiegħi kienet kapolavur tal-Ispirtu t'Alla fi żminijietna. Grazzja kbira li għexna matul il-pontifikat tiegħu. Meta ġie Għawdex kien hawn semmija kbira għalih. In-nies kienet tħossha li qed tgħid li ma' żmien jgħaddi żmien u tgħid jien kontent meta ġie l-Papa. Il-ġurnata speċjali. L-istorja tal-Gżira. U kien hawn ferħ ukoll speċjali. Iktar milli ferħena biex il-ferħ li jkollna fil-festa tagħna jew meta xi ħadd jirbaħ xi ħaġa fl-isport jew f'xi elezzjoni mhux dak il-ferħ. Imma kien ferħ għaddejs. Ferħ illi n-nies donna ħasset li għadda id-del tal-misteru fuq siritna. Jiena niftakar il-diskors li għamil fil-katedral fejn il-messaġġ kien wieħed sempliċi imma li għadu jgħoddu jibqa' jgħoddejjem. Għal fi gżira bħal Għawdex l-evanġelizzazzjoni trid issejr bl-eżempju mhux bil-kliem. F'din il-gżira tagħna l-evanġelizzazzjoni trid issir mhux bil-priedki tad-diskors imma bil-priedki tal-Ewwel. Letejn sena ilu iż-żjara tal-Papa f'Għawdex, avveniment mill-ikbar għal dak iż-żmien u għalina llum. Protagonista tal-żjara tal-Papa f'Għawdex kien bla dubju l-mibki l-Isqof Nikol Kawki illi ħatar kumitat biex jorganizza din iż-żjara. Kien ħafna eċitat, kien ferħan, imma kien ukoll imbeżza. Għaliex ħaġa bħal di jiġi personaġġ bħal mu il-Papa tittara li kollox ikun organizzat anke jekk il-Papa b'mod informali għall-aħħar. Bniedem b'umanità kbira jidħol f'kuntatt ma' kull poplu. Daħal f'kuntatt anke fil-Gżira Awċija mal-Awċej u mas-saċerdoti u ma' persuni vulnerabilità. L-Isqof Nikol Kawki jistennieh fl-imġar Għawdex flimkien mas-segretarju tiegħu Pader Ġimmi Xerri b'entużjażmu kbir forsi ftejt iż-żejjed. In-nies wara kull darsa li tidħol fl-imġar iċaxpu u jimbuttaw. U l-Isqof jibża li għall-baħar għax kull darba li jimbuttaw kienu fix-xifer qrib il-moll. U għaddew daħsibiet korra qabel ma wasal il-Papa illi seta' jispiċċa b'imbuttatura kbira minn nies mimlijin b'entużjażmu f'dan l-inċident. Ma ġarax għall-grazzja tal-Alla. Tapinu jien nistenna li l-Papa jasal mal-mibki Ġanni Kallejja t-tekniku ta' dak iż-żmien 10 amplifiers kellna biex naħdmu biżgur ikonna biex naħdmu għalilna serħu raskom. Tiru wieħed wara l-ieħor. Ma nafx min waħħal fil-PBS ta' dak iż-żmien illi ħadulna xi power min waħħal f'xi short circuit li kellna. Spiċċajna biex għamilna weda lill-Madonna biex naħdmu. Dimna b'amplifier wieħed, il-Papa f'Għawdex dik l-organizzazzjoni kollha nispiċċaw naħdmu b'amplifier wieħed. Imma inkitbet l-istorja. Il-Papa kulħadd għadu jiftakru fil-moħħ u fil-qalb tiegħu. U nerġgħu ngħixuhom.
dawn il-momenti. Jaf jiġi papa ieħor kif nistennew li jiġi. Imma dik iż-żjara tibqa' unika għal personaġġi li kien hemm, il-Papa u l-Isqof Nikol Kawkli. Meta kif jiet Giovanni Paolo II, konna ħissejna illi għandna nikkommemoraw iż-żjara tiegħu li kien għamel fl-iżgħar diocesi ġewwa Għawdex. Intqajna 4 min-nies u ħadna inizjattiva biex niġbru l-flus ħalli nagħmlu monument nazzjonali dedikat li. Privat il-monument sar minn Fredo Camilleri Kawkli u ġest li dal-monument qiegħed l-istess ġest li kien għamel ġewwa Tabino qabel ma bidu l-Knisja qed titellem lin-nies. Illum il-ġurnata jiġu kwantità kbira ta' nies, fl-eluq il-100 sena mit-twelid tiegħu mit-12 ta' Mejju u fl-eluq il-30 sena ta' żjara tiegħu, aħna bħala fondazzjoni kellna fil-pipeline ħafna attivitajiet li mħabba ċirkostanzi kellna nagħmlu, kellna nixxiftjawhom mas-sena d-dieħla. Iżda xorta, żejjinna l-monument u kellna kwantità kbira ta' nies li ġew talbu, apprezzaw u ċelu anke xamat quddiem l-ġbija ta' San Giovanni Paolo II.